Il-membru parlamentari Ewropew il-ġdid tal-Partit Laburista Thomas Bajada kixef il-qasma evidenti li hemm bejn it-tliet MPs tal-Labor. Tant illi hu ħaseb għal rasu appoġġa bil-vot tiegħu lil Roberta Metsola. Dan ifisser li żewġ MPs tal-Labor assjenaw fil-waqt li Bajada ivvota favurija u bekk mar kontra l-vot tal-kap tad-delegazzjoni tiegħu stess. Fi Strasburgu, Net News staqsa lil Thomas Bajada għalfejn ivvota differenti minn Alexa Ġussaliba u Daniel Attartu fuq kollox għalfejn mar kontra il-kap tad-delegazzjoni Laburista bit-tweġiba ta' Thomas Bajada tkun ejjew ninsew x'ġara fil-passat. Jiena żidt li nagħmel dan għaliex rid nivvota għal Maltija bħali. X'kienet ir-raġuni li ma stjenejx bħal MPs Laburisti l-oħra fil-każ ovvjament tal-vot ta' Metsola? Naħseb illi diġà tajt spjegazzjoni tajba biżżejjed fuq x'nemmin jiena u naħseb illi hawnhekk irridu naraw illi anke aħna bħala membri parlamentari Ewropej naħdmu ma' kull membru parlamentari Ewropew Malti u Awċi u anke ma' membri parlamentari Ewropej oħra. Thomas Bajada tkellem dwar l-importanza tal-għaqda u illi rridu naħdmu flimkien iżda dwar il-vot tal-kollegi tiegħu sqar li kulħadd għandu l-opinjoni tiegħu. Intan mistoqsi dwar l-atteġġament ta' Ġussaliba Thomas Bajada ma kkundannax il-fatt illi ma qamx bil-wieqfa meta sala sħiħa qamet iċċabċab u tifraħ lill-MP Maltija. Aktar tard, Net News kien preżenti għal konferenza fi Strasburgu indirizzata minn Alexa Ġussaliba l-MP favorit fost il-votanti Laburisti Maltin illi mhux talli permezz tal-astensjoni tiegħu mar kontra r-rieda tal-mexxej Laburista Roberta Bela imma kontra wkoll il-maġġoranza tal-Partit SND illi tiegħu huwa Viċi President. Tkellimna miegħu bl-aktar mod apert, tkellem mod pubbliku u ma kellux għalfejn jiġi jgħidilna one to one dwar il-pożizzjoni illi kien spjegajna l-pożizzjoni tagħna anke lill-Prim Ministru u fl-aħħar mill-aħħar ittieħdet id-deċiżjoni illi kull Ewroparlamentari jew spjega jew ħajkun qed jispjega dwar il-vot illi kellna l-biera. U fil-waqt li minkejja li għad-differenzi ta' Bajada u Ġussaliba ma sejjaħx konferenza tal-aħbarijiet, xorta waħda Net News irnexxielu jieħu l-kummenti tal-MP Laburista Daniel Attart fejn spjega illi hu dejjem kien koerenti fil-messaġġ tiegħu diskors meqjus bħala botta diretta għal pożizzjoni li ħa Roberta Bela. Deċidejt li tastjeni mill-vot ta' Presidenza, x'kienet ir-raġuni ta' din? Ir-raġuni kienet li naħseb li l-konsistenza u l-koerenza fil-politika huma importanti ħafna. Illi wieħed jagħti kelma u jżomma. Fil-kampanja elettorali wassalt messaġġ, il-bieraħ kien mod kif jiena nirrappreżenta dak il-messaġġ u nirrappreżenta lin-nies illi fdawni abbażi ta' dak il-messaġġ. Ħassejta komdu li tmur kontra x-xewqa ta' Roberta Bela? Jiena qatt ma mort kontra Malta. Intant mistoqsi kif Bajada vvota mod u Ġussaliba vvotaw mod ieħor Daniel Attart saħaq illi hu mexa skont il-kuxjenza. U x'taħseb dwar il-vot ta' Thomas Bajada? Thomas mexa skont il-kuxjenza tiegħu u jiena mxejt mal-kuxjenza tiegħi. Persuni qrib iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista li tkellmu ma' Net News spjegaw illi jumejn biss wara l-ftuħ tal-Parlament Ewropew ċertament mhux qiegħed jawgura tajjeb għal Roberta Bela kif huwa ċar illi tnejn mit-tliet MPs eletti f'isem il-partit tiegħu diġà qed jagħmlu ta' rashom.